kemm bħal Josef Buġew, kemm bħal uman, nixtieq nagħti l-kondoljanzi lill-familja jien kont ngħidu n-nagħmlu tiegħi Toni Busuttil. Jiena li hemm kienx biss dak il-persuna li wiesem fiha valuri sodi trade unionistiċi, imma kont insejjaħlu n-nagħmlu tiegħi. U minn hawn nixtieq nagħti l-kondoljanzi lill-familja tiegħu f'ismi, f'isem l-amministrazzjoni tal-ġew Occasionien, f'isem is-segretarji, il-grupp ta' segretarji, f'isem l-assistenti, delegati, il-konferenza ġenerali. Jien għandi moment sbieħ li għattajt ma' Toni, għandi ritratti uniċi mixi flimkien, kien jiġi ħdejja, konna nitkellmu. Ħafna kien jitkellem fuq l-esperjenzi tiegħu personali, kien jitkellem fuq il-ħidma tiegħu, kien jitkellem fuq il-familja tiegħu li kienet ħal ħafna għażiż għalih. Toni kien bniedem uman li għex it-tbatijiet u għaraf u baqa' attiv fit-trade unionizmu sa kemm permettiet mhux biss is-saħħa tiegħu imma li jista' seta' joħroġ. Kien bniedem li baqa' jiġi l-union ta' kuljum hawnhekk, kien jgħaddilna l-esperjenzi tiegħu u l-istejjer tiegħu ta' x'kien jiġri fit-tarsna. U minn hawn insellimlu naħseb li fl-aħħar qed jistrieħ. U il-ħaddiema illum jirringrazzjaw persuni bħal Toni li fi żmien li immielita fit-trade unionizmu Toni fl-eqel tiegħu ma kien hawn l-ebda kundizzjonijiet u kien grazzi għall-ħidma ta' persuni li llum iħadnu fl-għaqda tal-pensjonanti, persuni bħal Toni Busuttil li l-kundizzjonijiet tax-xogħol għandna li llum noħduhom for granted. Kienu huma li ġildu għalihom biex daħlu fis-seħħ u ġew parti mill-liġi tax-xogħol. Minn hawn irringrazzjah, nerġa' nagħti l-kondoljanzi mill-qalb lill-familja tiegħu u nsellem lin-nagħmlu tiegħi Toni Busuttil.